Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ħal ġurament ta' deputat nazzjonalista. Jiena, Adrian Delija, solennement naħlef illi nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. Preżenti fil-Parlament apparti raba u kollegi ta' Adrian Delija kien hemm Jean-Pierre De Bono li ċeda s-siġġu tiegħu għal Adrian Delija. Kien il-Prim Ministru Joseph Muscat li ressa il-mozzjoni biex issir il-co-option tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wara r-riżenja tad-Deputat Nazzjonalista Peter Mikallef. Din il-mozzjoni kienet sekondata mill-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Agius. F'diskors tal-okkażjoni l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija irringrazzja lill-Speaker, lill-Prim Ministru tal-mozzjoni, lill-kap tal-Oppożizzjoni, lill-ex deputati tal-Partit Nazzjonalista Peter Mikallef u Jean-Pierre De Bono, lill-familja tiegħu u lil dawk li għenuh f'dan it-traġitt tiegħu biex illum qiegħed fil-Parlament biex iservi lill-poplu. Il-Prim Ministru awgura lil Adrian Delija u qal li l-Gvern iħares il-qudiem li jaħdem ma' Adrian Delija b'kollaborazzjoni u b'konfrontazzjoni ta' ħsibijiet politiċi. B'hekk issa jmiss li nhar il-ġimgħa Adrian Delija jieħu l-ġurament ta' kap tal-Oppożizzjoni.